dal-prodott fih 200 kalorija, tajjeb li nagħmlu 200 times kull 100 gram. Jiena ġest biex nitfaħħa jiena mela. L-opinjoni tiegħi hija li l-kaloriji irridu nibdew jiena nipprova nagħllem, issa ovvjament kulħadd li aħjar tiffukaw iktar fuq l-ingredjenti u x'vera qed titfgħu ġo ġisimkom milli toqgħodu tgħoddu il-kaloriji. Jiena lija hija xi ħaġa li jekk nibdew nixxib li mhux li twarraba kompletament il-kaloriji. Okej, tija naqra importanza imma ħafna iktar importanza x'inhu jidħol. Il-link qiegħed hawn. Mela inti ġismek ħajlab din-logħba bħal qisu calculator. Jekk li daħal huwa aktar milli ħareġ bħala kaloriji, mela jekk jiena kilt aktar milli ħraqt, jiena żidt il-weight. Issa żidt il-weight mhux millu malada nftaħt. Tajjeb, ngħidu ma' żmien. Dik in-naqra jew ħafna kuljum ħajibda jidher. Waħda. Jekk bil-kontra jiena ħraqt aktar milli kilt, mela jiena dakinhar klift ftit weight li idealment aħna nixtiequ li jkun xaħam. Mhux se nidħol fil-komplikazzjoni issa ta' kif ħanaraw kif aħjar jew kif ħanitilfu x-xaħam, imma aħna hekk nixtiequ, issa dik naslu għaliha forsi illum jew inkella darba oħra. Imma mela jekk jiena b'kollox kilt aktar milli ħraqtu allura żidt il-weight, jiena minn fejn nista' ninduna illi qiegħed fuq triq li mhix daqshekk tajba. Kif qalilna Mark, irridu nibdew billi nażlu l-ikel li narfuh, ikel naturali. Għax iċ-ċansu illi jekk jiena Karl għal-mod tal-kelma ordnajt chicken breast. Hija 99% kważi 100% aħjar mill ħadd chicken wings. Li xtrajthom minn xi food son m'għandux insemmu. Jifier it-tnejn tiġiġ imma waħda naturali u qed narafa u l-oħra xi darba kienet tiġiġ li għaddiet minn ħafna proċessar. Għala. Għax jekk naturali mela għandha ftit jew xejn affarijiet miżjudin, għax imbagħad fejn jidħol kimika whatever hemm kontroversja oħra sħiħa ma whatever, imma biex saret chicken wing żgur di kienet marqa fiż-żejt, iż-żejt kien imsaħħan b'tali mod li baqbaq u jsibu li meta jiġrilu hekk dak iż-żejt li minnu nnifsu iż-żejt anka naturali huwa pjuttost trik fil-kaloriji, jsibu li bejn wieħed u ieħor Karl. Meta insaħħnuh u speċjalment meta jiġi baqbaq jitħibla fil-kaloriji, mela jekk inti tfajtlu pereżempju b'1000 kalorija żejt, dak sar